L-oppożizzjoni qed tiddeskrivi dan is-sit budget ta' dan il-gvern bħala konferma li dan il-gvern m'għandux pjan. Din kienet ir-reazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija għal preżentazzjoni tal-budget tas-sena d-dieħla. Reazzjoni negattiva formata mill-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Reazzjoni li konfermat kemm Delija qed ikompli mixi fuq il-passi tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Fil-budget il-Gvern kompla jqassam il-ġid illi qed jinħoloq għand il-familji Maltin u Għawċin, ġid ekonomiku li għall-Partit Nazzjonalista ma jfisser xejn. Wara li Delija sema d-diskors tal-budget l-ewwel wieħed wara elezzjoni bla taxxa ġdida u b'sensiela ta' miżuri li jwiżnu lill-familji, f'konferenza tal-aħbarijiet il-Kap Nazzjonalista reġa' staqsa fejn hu s-surplus. Għal darba oħra l-mistoqsija tibqa' allura fejnu dan is-surplus. Fil-bwiet ta' min qiegħed dan is-surplus. Ġurnalisti preżenti kienu sorpriżi bir-reazzjoni negattiva ta' Adrian Delija. Staqsewh kif kien iqassam is-surplus lill-familji Maltin. Iżda minkejja l-kritika wara biċ-ċar illi m'għandux pjan. Sur Delija, tħaddit ħafna dwar is-surplus. Inti kieku kif kont tifirxu s-surplus? Ix-xogħol tal-oppożizzjoni mhuwiex li jifrex is-surplus. Fil-fatt l-unika pjan li għandu Adrian Delija u li jekk jilħaq Prim Ministru jdaħħal il-pensjoni tat-tieni pilastru. Sistema ta' pensjoni privata u obbligatorja illi titfa' pis fuq il-ħaddiem u min iħaddem. Bil-gvern m'għandux ħsieb li jintroduċi din is-sistema. Ma semma xejn dwar is-second pillar. Adrian Delija nqabad fuq siq waħda meta mistoqsi wkoll dwar il-prezzijiet tal-fuel qal li l-familji Maltin qed iħallsu prezzijiet ogħla. Mela, inti qed li l-fuel huwa għoli f'pajjiżna, tista' tgħidli kemm hu l-prezz tal-fuel f'pajjiżna kif ukoll kemm huma l-medja tal-Unjoni Ewropea? Jiena nista' ngħidlek li l-fuel pajjiżna statistikament huwa ogħla mill-medja Ewropea, il-Gvern ma ċaħaġda fatwalment. Għandek żball għax il-prezz tal-medja tal-Unjoni Ewropea huwa forsens aktar mill-prezz ta' Malta. Fil-verità l-familji Maltin qed iħallsu prezzijiet tal-fuel taħt il-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Sa dan it-tant fl-istess waqt li ddikjara li lest jgħin lill-Gvern baqa' jirrifjuta li jaħtar membru fuq il-Kumitat dwar l-Ambjent u fi 3/4 ta' konferenza tal-aħbarijiet għamel 43 minuta jikkritika d-diskors tal-budget li għal sena oħra se jkun qed iħalli aktar flus fil-bwiet tal-Maltin. Delija temm l-ewwel konferenza tal-aħbarijiet tiegħu minn meta rnexxielu jsib siġġu fil-Parlament kif bdija. Il-Gvern bla plan.